Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor fejn tagħmar Mallem. Il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Eżis semmija. Il-lezzjo divina tagħna llum sejra tlaqqana mal-Imallem tagħna Ġesu f'xena oħra sabiħa u interessanti. Se naraw mill-viċin l-imħabba, l-entużjażmu, il-parteċipazzjoni u l-inizjattiva li jieħu dal-Imallem Ġesu meta jara xi personaġġ imxennaq li jiltaqa' miegħu ħajsir jaf minu tassew. Iva, u għandu mħabba speċjali għal kull persuna individwali dejjem hemm qassa għalina biex bimħabtu jiġbidna lejh. Dan Kristu tagħna ġie propju biex ifittex u jsalva l-mitluf kif se naraw. Se nirriflettu fuq silta rakkuntata minn San Luqa kapitlu 17, versi 1 sa 10. Dan l-Evanġelista irrakkuntanna diversi ġrajiet ta' midinbin li sabu l-maħfra għandan Kristu tagħna. Nisimgħu b'attenzjoni s-silta. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triqat tagħha. Mela jkun hemm raġel jismu Zakkew, dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u Kinani. Kellu xewqa li jara min kien Ġesu, imma ma setax minħabba l-folla billi kien raġel qasir. Għalhekk mar jiġri l-qudiem u xabbat ma' siġra tat-tin selvaġġ, għax minn dik in-naħa kien se jgħaddi Ġesu. Ġesu, kif wasal hemm, ħares il fuq u qallu: Zakkew, Isa, inżel minn hemm għax illum jeħtieġli noqgħod għandek. Dak niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħan laqgħu għandu. In-nies meta rawh il-koll bdew igemgmu bejniethom u jgħidu li għandu wieħed midneb daħal jistrieħ. Imma Zakkew wieqaf qal lil mulej: Ara mulej, nofs ġidi se nagħtih lill-fuqra. U jekk jiena sraqt lil xi ħadd b'rapporti foloz, inroddilu għal 4 darbiet iżjed. Qallu Ġesu: F'din id-dar illum daħlet is-salvazzjoni, għax dan ir-raġel ukoll huwa bin Abram, għax bin il-bniedem ġie jfittex u jsalva il-mitluf. Zakkew, Pubblikan, jiġifieri mibgħut min-nies, ma kienx taħmlu n-nies għax kien jiġbor it-taxxi u kien ukoll għani dan, jiġifieri fi kliem Kristu kien diffiċli għalih jidħol fis-saltna ta' smewwiet. Imma l-imħabba ta' Kristu qelbet id-diffikultajiet kollha. Zakkew wera li jrid isir jaf lil Kristu. Kristu mar għandu u x'għamel. Bidlu, għamlu ħolqien ġdid, salva l-mitluf taħ is-salvazzjoni. U din is-salvazzjoni mbagħad xterdet fuq in-nies li kellhom kuntatt ma' Zakkew, aktarx l-istess nies li bdew igemgmu għax Ġesu daħal għandu. Ara x'jaf jagħmel dan Ġesu tagħna eżis semmija. U jien nistħajlu dan Zakkew ġralu bħalma ġeneralment jiġri meta wieħed isir jaf b'xi ħadd magħruf f'xi qasam tal-ħajja, pereżempju meta jgħidulna li ġej f'Malta xi personaġġ kbir jew kantant famuż. Tara n-nies imorru biħġarhom biex jarawh. Zakkew tal-Vanġelu li qegħdin nirriflettu fuq llum ukoll għadda minn din l-esperjenza. Sema dwar Ġesu, tawh tarif dwar it-tagħlim ġdid tiegħu, qalulu kemm hu bniedem kariżmatiku u hekk nibtet fih ix-xewqa li jarah. Il-Vanġelu qalilna kellu xewqa li jara min kien Ġesu. Kull bniedem inħoss jien għandu xewqa naturali li jara l-Alla. Din ix-xewqa tifni qalb il-bniedem. F'wieħed mis-salmi li hu ferma l-qalbi, Salm 42, hemm impinġija din ix-xewqa. B'dan il-kliem isimgħu: Bħalma żiela tixxenna għan-nixxijat tal-ilma, hekk ruħi tixxenna għalik, Alla tiegħi. Imma jien nistaqsi, ix-xewqa tiegħek x'inhi? Kurżità b'saħħitha jew waħda marradija? Tkun xewqa f'sekkitha taf meta, mhux meta nixtiequ nkunu nafu biss dwar dan il-personaġġ li hu Ġesu,
Imma meta nkunu rridu nafu aktar minnu. L-ewwel xewqa li nkunu nafu biss aktar dwaru tkabrinna t-tarif fin-knowledge tagħna. It-tieni xewqa meta nkunu rridu nafu aktar minnu fil-profond ta' qalbna din tkabrinna qalbna, timlijilna bl-imħabba. Ix-xewqa tagħna tkun waħda f'sikkitha meta r-relazzjoni tiegħi u tiegħek ma' Alla ma tkunx waħda ngħidu aħna ta' ftit kliem bonġu u saħħa, imma meta tkun waħda ta' relazzjoni bħal dik ta' bejn missier u iben. Tgħid, aħna fejn wasalna. Il-Vanġelu qalilna wkoll Ġesu kif wasal hemm ħares il fuq. Ġesu seta' baqa' għaddej, jagħmilha ta' bir-ruħu li ma raħx, imma Ġesu ma jagħmilx dawn il-praspar. Kienet ħarsa mhux investigattiva, dak xi jrid hemm fuq, jew x'daqqa ta' għajn tani, ma kienitx ħarsa maġla jew nervuża ejja ħammorru, imma kienet ħarsa interessata u mimlija mħabba. Kienet ħarsa mhux ta' ġudizzju jew kundanna imma ta' interess. Ġesu ikkomunika ma' Zakkew bajnejh. Ġesu sejjaħlu bismu, Zakkew. Ġesu ta' ġewwa ma' kulħadd. Kultant hekk jien waqt li nkun nirrifletti fuq din is-silta ngħid kos imma dan kif kien jaf anki jismu u nħoss li Ġesu jtini daqqatajn. U jfakkarni f'ċertu salm li spiss ngħidu li jgħid hekk u jaf in-numru tal-kwiekeb u kollha jsejħilhom bisimhom u allura nerġa' lura u ngħid mela ma jafx isem Zakkew. Mhux biss jaf ismi u ismek. Tinsewx meta qal biex żgur ma ninsikx jien naqqaxtek fuq il-pala ta' jdejja. Ġesu wkoll urih lil Zakkew l-urġenza li jiltaqa' miegħu. Ma qallux biex għada jekk ikun jista' jaqbes qabża sa għandu għax taq jgħidlu nofs ta' kelma mela qallu issa u qallu wkoll illum. Indunajtu bħali kif il-konverżjoni fl-aġenda ta' Alla hija dejjem materja ta' urġenza issa. Fl-aġenda tagħna x'inhi? Urġenti? Attenti eżis semmija, għax it-tħollija mill-lum għal-għada għal-konverżjoni tagħna tista' tkun tard wisq. Tal-iskantament kif Ġesu kompla jżid id-doża billi qallu jeħtieġli niġi għandek. L-ħtiġijiet tagħna, iva tagħna, dan Ġesu l-qaddis tagħna jagħmilhom tiegħu. Dan ifakkarni fi frażi li tgħid iżda hu refa' fuqu il-mart tagħna, tabba bin-niket tagħna. Hekk kif propju qegħdin nirriflettu f'dawn il-ġranet li qegħdin fihom ġranet tar-Randan. Iva semmija, is-silta li qed nirriflettu fuqha llum tagħmel mhux festa imma xalata tal-ħniena ta' Alla. San Luqa forsi ġili smajtu huwa l-Evanġelista tal-ħniena ta' Alla. L-istorja ta' Zakkew fil-fatt huwa biss itilna. Iva, Alla meta kien fostna bħala bniedem għadda minn dik it-triq u narawh kif kien imdorri jagħmel dejjem iħalli warajh sinjal tal-ħniena tiegħu. M'hemmx għalfejn imorru l-bot naħseb jekk inħarsu lejna stess ma nistaġbux bil-ħniena kbira li juża Alla miegħi u miegħek. Naraw xi ġralu Zakkew kien għani qalilna l-Vanġelu imma meta laqa lil Ġesu l-ewwel f'daru u mbagħad f'ħajtu tafu x'sar? Sar miljonarju mhux żied fil-flus imma miljonarju b'imħabba profonda għal mulej u għall-ajru. Nixtieq nistaqsik lilek li qed tagħmel dawn ir-riflessjonijiet. Hemm xewqa fik li tara minnu Ġesu? Ħafna drabi din ix-xewqa hija espressa dirett bħal fil-każ ta' dawk li jfittxu dejjem li jattendu għaċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika, jaqraw l-Iskrittura, jattendu xi għaqda, jisimgħu programmi spiritwali. Imma drabi oħra il-bniedem jesprimi x-xewqa
b'mod indirett. Fil-fatt, kull bniedem għandu fih ix-xewqa li jfittex dak li hu tajjeb, dak li hu veru u sabiħ. Ukoll meta dan ma jkunx wasal għal verità sħiħa, jew meta emilu ma jkunx 100% tajjeb, dan ikun irnexxielu jikxef parti mill-misteru ta' Alla. Jien nemmen li tneħħi uħud mill-persuni li jaġixxu b'intenzjoni ħażina, il-ħafna għandhom intenzjoni tajba, anki meta jiżbaljaw, għax spiss jiġri għalkemm oġġettivament ikunu fl-iżbal, ħafna huma konvinti li qegħdin fis-sewwa jew qegħdin jagħmlu t-tajjeb minkejja li jiġrilhom bħal Zakkew u jibqgħu kultant żgħar fil-ħajja spiritwali. F'dawn il-persuni hemm ix-xewqa li jaraw lil Ġesu u indirettament qed jgħidulna lili u lilek li jixtiequ jsibu lil Alla fit-totalità tiegħu. Ngħinuhom eżis semmija, nagħmlu attenzjoni kemm għal dawn il-persuni u kemm għalina stess. Għax kif l-għana kien xkiel għal Zakkew fil-mixja tiegħu lejn Alla, hekk ukoll jista' jiġri lilna. Barra mill-ġid materjali, hemm tipi oħra ta' għana li jista' jagħtina ċerta assigurazzjonijiet dgħajfa li jispiċċaw bħalma huma l-erf, il-karriera, il-poter, is-supervja, il-popolarità u l-bqija. Hekk ġralu Zakkew. Kellu sara ieħor fil-mixja spiritwali tiegħu Zakkew li jista' wkoll ikun sara malina. Kien ġej minħabba x-xogħol li kellu jiġbor it-taxxi. Minħabba fek kien meqjus bħala impur. Fuq kollox kien hemm il-komunità reliġjuża l-Fariżej li ma ridietx li jkollha x'taqsam mal-midinbi. Flok ma jqarbu n-nies imbeda minn Ġesu dawn il-persuni li minn għalihom reliġjużi ħafna kienu jitkażaw bihom. Dawn il-Fariżej kienu jaħsbu li l-ewwel trid tikkonverti biex tersaq għand Kristu u mhux li l-ewwel tiltaqa' ma' Kristu, imbagħad meta tiltaqa' miegħu jirnexxielek tibdel ħajtek kif fil-faġralu Zakkew. Sfortunatament din hija l-fema ta' ħafna persuni, anki fi żmienna, forsi inklużi jien u int. Noqogħdu attenti għalija żissemmija. Ġesu x'għamel? Jeleb dawn id-diffikultajiet kollha. U meta jilmaħ lil Zakkew fuq is-siġra jgħidlu ħaffef, inżel minn hemm għax illum jeħtieġ li noqgħod għandek. Illum jeħtieġ li noqgħod għandek biex ngħinek taqta' xewqtek. Ġesu li jrid ikun preżenti fil-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna. Irid jiġi ġodarna u jammar magħna biex ikun qrib tagħna. Iva Alla hekk irid jagħmel l-amara tiegħu fina. Dan Zakkew taħ pjaċir lil mulej għax wera mħabbtu għalih billi jagħmel minn kollox biex jarah u min-naħa tiegħu dan Ġesu l-maħbub tagħna wera mħabba kbira għal Zakkew b'mod partikolari billi stieden lilu nnifsu biex imur fid-dar tiegħu. Kristu stess qal, jekk wieħed iħobbni u jżomm kelmti, missieri jħobbu u aħna niġu għandu u nagħmlu l-amara tagħna għandu. Jekk Kristu qgħad fid-dar ta' Zakkew dakinhar, dan għamlu biex juri permezz ta' dan is-sinjal li u daħal fil-qalb ta' dan l-istess Zakkew għax tassew dak li jottu lil mulej jidħol ġewwa fina. Nafu wkoll kif ġa semmejna li dan il-personaġġ Zakkew kien midneb u min minna mhux midneb għajt min. Min minna jista' jiftaħar li qatt ma għamel dnub. U għalhekk meta Ġesu qal bin il-bniedem ġie biex ifittex u jsalva l-mitluf kif kien jgħid għal kulħadd, inkluż jien u int. Il-fidwa ta' kulħadd ġejja mill-imħabba ta' Alla u mhux mill-mertila tiegħi u lanqas tiegħek. Dan il-mulej Ġesu meta kien fostna wera mħabba kbira għal midneb u rid jagħmel kollox biex isalvah, isejjaħlu, jiltaqa' miegħu, jagħtih dak kollu li hu meħtieġ. Kull ma jistenna minna hu li nbidlu il-ħajja tagħna mill-bniedem il-qadim nimbidlu għal bniedem il-ġdid. Inħallu l-ħażen, nagħmlu it-tpattija meħtieġa u ngħixu bil-fidi.
Ekku eżis semmija, ejjew nifqu ftit għal pawsa mużikali u nerġgħu fija nisimgħu dawn il-ħna xkejknin jgħidulna bil-ferħ li ħaż dan Zakkew meta għadda dan Ġesu s-Salvatur tagħna minn hemm, ħares lejh u għamlu bniedem totalment ġdid. Nisimgħu s-silta Zakkejus. Eżis semmija, ejjew nkopru nirriflettu ftit fuq din is-silta li jipprovduta mill-mulej għalik u għalija llum. Nerġa' nistaqsik, tixtieq inti bħal Zakkew tara l-mulej? Għandek għaġ biex tarah biss? Zakkew għal-bidu rid biss jarah lil Ġesu qatt ma waqalu f'rasu li se jidħol f'kuntatt personali miegħu u ssir dik il-bidla fih. U eżempju tal-bniedem tal-lum li minkejja kollox, iva jfittex biex jara l-mulej imma mingħajr ebda kuntatt, iżda biss bħala spettatur. Mhux hekk jiġrilna kultant. Aħna meta speċjalment immorru il-qudiesa tal-ħadd, immorru biex nissodisfaw l-obbligu. Narawh il-mulej, iżda ftit li xejn nagħmlu kuntatt miegħu. Naraw u nibqgħu naraw mingħajr ma nkellmuh u nibqgħu spettaturi tal-fidi u mhux protagonisti tal-fidi tagħna. Lil Zakkew iżda il-mulej lemħu kif jilmaħ lili u lilek ukoll, lemħu u sejjaħlu, ħa l-inizjattiva hu. Anzi, stiden ruħu bideh u ma qadx jagħti każ ta' xi jgħidu n-nies, waraw x'jiġri. Kif niftħu qalbna beraħ għal Ġesu, hekk jiġri. Nieħdu imbagħad l-inizjattiva aħna kif ħada Zakkew, hekk kif Ġesu daħal f'daru. Inizjattiva ta' umiltà u maħfra li għandna bżonn nieħdu jiena u int, għax nafu li quddiem l-inizjattiva ta' mħabba li jieħu Ġesu għalina ikun fadlinna biss iva li nitolbu maħfra. Jien hekk kultant meta noqgħod nirrifletti fuq din is-silta ngħid kos dan Zakkew bħal ħafna oħrajn kieku rid seta' xtara flatt ngħidu aħna ħdejn il-baħar u qatta l-ħin fil-gallerija jpejjeb il-pipa u jaqra l-gazzetta. Kien bniedem li rnexxa, kien kap tal-Pubblikani u kien għani, flus u poter, x'seta' rid aktar. Imma ma kienx kuntent. Kemm jiġri lilna wkoll li kultant ikollna kollox u ma nkunux kuntenti, donnu fina jkollna ċerta inkwetudni li ma tħallina qatt sodisfatti. Hemm diversi affarijiet li nistgħu nagħmlu meta jiġrilna hekk eżis semmija, jew nibqgħu nakkumulaw, nimtlew sa ruħomna bl-affarijiet materjali li minn għalina jistgħu jagħtuna l-ferħ, jew inkella bħal Zakkew infittxu iktar fil-profond, li hu żgur li m'għandniex nibżgħu nfittxu iktar fil-fond. Niftakru li ħafna nies li kienu bħalna saru propju qaddisin kbar għax fittxew fil-fond, indunaw li kull ma kellhom ma kienx qed itihom sodisfazzjon u fittxew il-ferħ tagħhom mod ieħor. Fittxew f'Ġesu. Sant Augustin pereżempju jgħidlu, tard jien ħabbejtek żbuħija bla tarf, inti mulejja kont tammar ġewwa fija imma jiena fittixtek barra minni. Imma inti għajjatli u l-widnejn torox tiegħi semgħu is-sejħa li għamiltli. Neħħejt li l-għamat, xerritt il-fjuħa tiegħek u jien ġbiet nifsi l-ġewwa. Għalik kolni mxennaq, issa li doqtok, imġewwaħ u għaċċan għalik. Eżis semmija, ma nistaġbux, jekk kif nibdew infittxu fil-fond ser insibu folla kontrina.
Dwar Zakkew insibu hekk miktub fis-silta tal-Vanġelu tal-lum, kellu x-xewqa li jara min kien Ġesu, imma ma setax minħabba l-folla. Kemm tinfluwenzawna l-folla? Kemm il-darba il-folla issir ostaklu? Kemm il-darba tajna dritt illi naħsbu aħna u nagħmlu dak li naħsbu li hu tajjeb, illi nirriflettu aħna, illi naraw xtejt il-kelma ta' Alla le, imma ħallejna il-folla tiddeċidi għalina. Kemm hu eżis semmija diffiċli għalina l-kunċett immorru kontra l-kurrent. Kemm nibżaw inkunu differenti. Kemm il-darba nibqa' nagħmel l-istess affarijiet li tagħmel il-folla u dan għaliex? Biex ma nħossniex differenti, biex ma nidirx stramba, biex ma nidħolx fi-sforzi żejda, biex inkun aħjar. Kemm jiġri li l-folla tiġi manipulata, kemm il-darba l-folla tbiħħi dritt li taħseb għal ftit iktar kumdità. Ma dan Zakkew imur kontra l-folla, daqshekk, deċiżjoni li l-Ġesu rid jarah u jagħmel minn kollox biex jarah, saħansitra jitla fuq tina selvaġġa. Zakkew mhux biss huwa konxju mill-limitazzjonijiet li qed tpoġġi qudiemu l-folla, imma anki konxju mill-limitazzjonijiet personali tiegħu. Huwa qasir, imma Zakkew jagħmel minn kollox biex jeleb l-ostakli kollha possibbli li ma jħalluhx jara lil Ġesu u x'ġaralu. Sab il-fortuna tiegħu, għax mhux biss raħ imma ssir laqgħa speċjali, għax Ġesu jħares il fuq u jesklama Zakkew, isa inżel minn hemm għax illum jeħtieġli niekol għandek. Rajna fil-bidu li Zakkew mar jiġri l-qudiem u xabbat ma' tina selvaġġa. Ġesu jipparteċipa fl-entużjażmu ta' Zakkew. Isa jgħidlu, aġġel, ħaffef, iġri. F'din ix-xena kollox isir bil-ġen, dak bla telf ta' żmien u kollu ferħan laqgħu għandu. Ishom tnejn li kienu ilhom jafu l-xulxin ħafna żmien, imma kienu ilhom ma jaraw lil xulxin. Għal Ġesu huwa bżonn li jiltaqa' ma' Zakkew, jeħtieġli qallu, u għal Zakkew huwa bżonn li jiltaqa' ma' Ġesu bla telf ta' żmien u kollu ferħan niżel. U fl-aħħar x'ġara? Sab dak li kien ilu tant ifittex. Fil-Bibja ħafna huma dawk li marru jaġlu meta sabu dak li tant kienu ilhom jixtiequ. Ir-rajja f'Betlem pereżempju wara li kellmuhom l-anġli marru jaġlu, sabu lil Marija u lil Ġuseppi bit-tarbija minduta f'maxtura. Marija tmur taġġel lejlolijiet biex tħabbar dak li kien qalilha l-mulej f'dar Eliżabetta. Mis-silliben il-ħali, lemaħ lill-libnu u tħassru x'għamel bġirja waħda mar inxteħed fuq onqu u biesu. Marija oħt Lażru toħroġ tiġri tiltaqa' ma' Ġesu hekk kif Marta tgħidilha il-mulej hawn u qiegħed isejjaħlek. U kollha kemm huma dawn isibu l-feħ li qalbhom kienet tant tixtieq. U int li qed tisma' kemm ser iddum taħsibha titkaxkar mal-folla, tibki lilek innifsek għax int insodisfatta. Iġri, taf ant minn għandek tmur ċaqlaq, ma jiddispjaċikx, saqsih minn qalbek fejn tagħmar Mgħallem. U kif appena toħroġ minn fommu, ejja wara, mur raġġel, ħaffef, iġri bla telf ta' żmien u kollok ferħana intefa' fih danu u tara x'riżultati kollok. Inħeġġiġkom eżis semmija biex bħal Zakkew niftħu qalbna għal din l-istedina li qed jagħmlilna dan l-Mgħallem tagħna Ġesu illum u flimkien ngħidulu mulej, tħallix il-folla tikkondizzjonani, tiddeterminali għenni nelep il-kultura ta' kulħadd hekk jagħmel, hekk sejra d-dinja. Għenni biex bħal Zakkew nara fien ukoll fejn jeħtieġ niġri l-qudiem, nitla fuq is-siġra tiegħi
ninqata mill-ambjenti li jtaqluli il-ħelsin tiegħi u niskopri lilek u lilek biss Mallem tiegħi. Insellem lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. The Lord is my shepherd.